Dak li jissejjaħ self-esteem globali, ġifieri int jien kif jien. Normalment jibqa' l-istess, u dejjem l-istess. Mbagħad hemm stima tiegħek innifsek skont is-sitwazzjoni. Jiena x'nagħmel, jiena x'qed nagħmel. Jiddependi mir-ruoli u miċ-ċirkostanzi. Jista' jkun momenti jkun għoli u jista' jkun momenti meta jkun baxx. Jista' jkun momenti meta qed naħdem ma' nies illi li japprezzawni, li jinkoraġġuni, li jħobbuni, u kultant ikun qed naħdem ma' nies li tagħhom bissija tajjeb, li huma biss jifhmu għax huma l-kbar għandhom l-awtorità, u kultant anke jekk tidħol lejra mbagħad nippruvaw nitfgħu lil xulxin u tkun hija ħasra. Għaliex għax ħafna drabi dawn iċ-ċirkostanzi li nkunu fihom imissu dak li għaddis fina l-kamra anterjuri, il-post fejn tagħmmar ir-ruħ, is-sensittivitajiet tagħna. Mhux għax aħna iktar sensittivi minn oħrajn, jew aħna nieħdu għalina minn oħrajn, imma inti ma tagħtix każ dawn is-sensittivitajiet tiegħek, isek tinduna ġej il-periklu u tal-għajn waħda tal-għajn tnejn u tispiċċa titlef kollox. Ovvjament, dawn huma esperjenzi li jaffettwaw kemm il-ġisem tagħna, kemm l-emozzjoni u kemm il-ħsieb. Meta aħna ma ħossu nissew, il-ġisem tagħna jibda jibgħatlek il-messaġġi tara iktar bagħad biex tieħu nnifs hawnhekk jibda juġak u jgħidlek isma' ħi, qgħod attenta tax, m'iniex kuntent tgħidli mela nikol iktar, mhux iżejjed ta' nikol tajjeb, norqod kemm għandi bżonn u niċċaqlaq ftit. Emozjonalment. Jekk inti tip ta' persuna li dejjem titfaġġa fik u ma tħallix il-fuqar joħroġ, bħal-vulkan ħajjiġrilek u ma titla' waħda sewwa, mhux jitla' sanfilek ta' b'rispett kollu li jeżerbuġin imma ma nafx ma jitlax. U ovvjament il-ħsieb u mbagħad tibda tara kollox ħaġa waħda, u mbagħad kollox jieħed miegħek u mbagħad ma nafxix. Għaliex hija reazzjoni umana. Hija reazzjoni meta aħna nħossuna konfużi u nallarmaw lil nfusna u nirrispondu billi kultant nattakkaw lil nfusna billi nkissru lil nfusna self-defeating u self-destructive. Ġifieri dawn is-sitwazzjonijiet jitfunna l-ħeġġa tawna l-aptit, jisna l-motivazzjoni u l-ħeġġa u l-ferħ u t-bissima ta' fuq fomna, jisna nitilfuhom. U l-gwajju għaliex inħallu l-ħadd ieħor jagħmilna hekk, jew aħna ma neħdux ħsieb ta' nfusna biżżejjed. Dawn huma affarijiet awtomatiċi li jiġru fin nfusna. Issa nipprova ngħid huwa kif aħna meta nirrealizzaw bihom irridu noqogħdu attenti meta tħoss sħana, normalment jew kollok fan jew toqgħod tnejn il-frisk u tgħid jew kellha wasal is-sajf u tagħmel xi ħaġa. Mhux ħad tibqa' tilbes ix-xitwa, il-ħwejjeġ ħoxni ta' xitwa f'awwes sors ngħidu jew għandek it-termometru ma jaħdimx jew ma nafx jew tagħmel penitenza. Sintendi, aħna nħossuna meta aħna ma kolli stima tagħna nfusna sewwa, naraw mod dejjaq, ma nieħdux ħsieb tagħna nfusna fuq dawk il-tliet aspetti, il-ġisem, il-moħħ u anke l-emozzjonijiet tagħna, inħossuna blokkati emozjonalment, jiġifieri jista' m'għandniex saħħa nikkomunikaw. Jisek m'għandek saħħa toħroġ xejn fil-qalb tiegħek tista' ġbux għat-tfal ikunu maqfulin fihom infushom għax il-kbar jagħmlu l-istess. Nitilfu s-sens ta' nfusna u jibdew insaqsu x'qed nagħmel hawn għalfejn naħli ħajti hekk u nistgħu nipperikolaw is-sejħat tagħna. U mbagħad tant ikunu rridu nsalvaw lil nfusna, li nkunu tant assorbiti fuq nfusna, li nippruvaw inżommu kollox taħt kontroll biex jekk tlifna kollox din ħaġa ma tilfuhiex. U nibqgħu jkunu jisna għaddejjin trakk, gas down, jekk noqogħdux attenti nispiċċaw ġo heights. Ovvjament aħna tkellimna dawn is-sitwazzjonijiet, imma mbagħad mod globali is-stima ta' nfusna mhix imnaqxa fil-blat, tista' tinbidel, imma mhijiex faċli. Tibda tinbidel meta aħna jkollna l-kuraġġ illi naffrontaw il-biżgħat tagħna. Pietru jimxi fuq l-ilma u Ġesu jgħidu għalfejn bżajt, għalfejn ma fdajtniex. Naffrontaw il-biżgħat tagħna u nitgħallmu mill-esperjenzi tagħna. Kultant ikollna bżonn għajnuna professjonali, imma jekk inti ma tħoss jew inti ma tixtieqx jista' tagħmel dawn l-affarijiet. Jieħdu eżempju. Xi ħadd li jisker. L-ewwel ħaġa li jagħmel hija ma jibqax jisker u jiġi f'siktu. U mbagħad iwaqqaf
dawk it-tendenzi li ġaluh jisker. Jiġifieri jekk kien jgħaddi minn fejn ħanut u kull meta jgħaddi minn fejn dak il-ħanut tiġi l-leblieba biex jixrob, irid joqgħod attent li meta jgħaddi minn dak il-post jikkontrolla lilu nnifsu. Tgħaddi minn fejn persuna li din ma nafx. Jekk hija taħsar għalik, ikkontrolla lilek innifsek qabel ma tgħaddi minn fejn dik il-persuna. Uħsieb illi tidentifika dawn il-ħsibijiet u l-emozzjonijiet li jiġu fik. Jiġifieri jekk xi ħadd li qed jixrob jgħid jekk jien ħammur hemmhekk ħa noħroġ fuq l-idejn, jew ħa noħroġ jisni xkora. Jekk jiena ħammur ma noħroġ ħsieb tiegħi nnifsi, mhunix kapaċi nikkontrolla l-emozzjoni tiegħi nnifsi, kull darba dik il-persuna tkellimni, jiena ħa nagħmel xi żbalji, jiena mhux wara, mhux ħanħossni tajba, jiena wara mbagħad ħampattija lili nnifsi billi nkompli nasa lili nnifsi. U dik mhix sew. Ma tiġik dak il-ħsieb waqfu u bidlu b'xi ħaġa pożittiva. Tista' tkun sentenza mill-leħen il-maħbub, tista' tkun ħsieb pożittiv, jew xi ħaġa li inti tgħinek tbiddel dak il-ħsieb u inti twaħħal ħsieb ieħor. Jisik għandek film taqta' biċċa u twaħħal biċċa oħra. Meta kienu jagħmluhom bir-reels, issa tintendi kollox digital. Imma l-idea hija li inti tibda taqla minn ġo fik l-eruq ta' tendenzi li huma ħażin u hekk taqgħodu taħsbu ftit. Dawn ikunu repetuti għaliex darba minnhom għall-umulating il-perseveranza tan-niġem. Għax in-niġem jekk jaqbad fil-ħamrija diffiċli biex taqlaw u wkoll daw l-esperjenzi fil-ħajja tagħna jisom kun hemm pattern li dejjem jaqbdu fina. U ħsieb tiegħek innifsek. Importanti illi tuħsib lilek innifsek li anke ssib persuni li inti tista' titkellem mod liberu, veru fis-soċjetà mill-barranija, ma kultant ikollna ħbieb oħrajn li jkunu ta' ġita lina tajjeb illi aħna ningrazzjaw il-mulej li jitajhomna. Naraw ukoll dak li qabbad dan jisu pattern, jisu n-niċċa li qabbad in-niċċa dawn li jwasluna sitwazzjonijiet mhux komdi, stressanti. Pereżempju, taf hemm xi ħadd li għandu daqsxejn personalità tossika, dejjem tikkritika, imma qatt ma nagħmel xi ħaġa ħażina jaqgħu ħaġa tajba, ħażin nagħmel ukoll ta' biex nagħmel m'intomx attenti. Imma fl-istess ħin hija illi trid toqgħod attenta tajt jiġifieri kif ħan nibża lili nnifsi, kif ħan affaċċja lill-persuna mingħajr ma nkun imbeżza għax dejjem fil-passat ġrali hekk. U biex ma nossorbix il-ħażin dejjem hekk ħsibt li jkun, allura hekk saj dejjem ħajsir. Toħodix daqshekk personali, għaliex ħafna drabi nirreaġixxu mod awtomatiku. Dik il-persuna ħaslaq nara l-moħħ, rajt dik il-persuna smajna titkellem u jibdew tilgħin l-esperjenza mill 1, 2, 3. Mela allura rrid nibda nagħti dik il-persuna nara ftit aħjar. Veru Ġesu jinsaf kulħadd, kultant nagħmlu iktar sforz għal ċertu persuni u ma nagħmel nitkellem, imma ejja nagħti dik il-persuna ċans illi napprezzawha kif inhi. Anke nkunu kapaċi nirrilassaw lil nfusna. Il-qalb ma nistgħux iwaqfuha u nnifs għax kieku mutu. Imma nistgħu nikkontrollaw it-taħbit tal-qalb u anke n-nifs billi pereżempju tieħu n-nifs qawwi lil nnifsek, ħadd jagħmilha, żommok jista' jkun 5 sekondi fik u ma toħorġu. Li qed tagħmel qalbi qed tnaqqas il-taħbit tagħha, allura ħad ikkalma iktar, ħad tkun iktar inqas pressjoni fuq il-moħħ, inqas demm fuq il-moħħ, inqas uġigħ ta' ras, u iktar kontroll. U jekk tittajt li ħanieħu pożittività u noħroġ l-ansjetà minn nnifsi, dik tgħinek f'kull kondizzjoni jekk sejra tagħmel eżami, jekk sejra tiltaqa' ma' xi ħadd li forsi nafx kif ġej, jew inkella għandek laqgħa xi ħadd li daqsxejn xewkat. Hemmx tagħmel. Importanti li inti jkollok il-kontroll kemm jista' jkun fuq dak li tagħmel inti. Niftakru l-aħwal li ma nistgħux nibdlu l-ħadd ieħor. Imma nistgħu nibdlu kif aħna nirreaġixxu l-ħadd ieħor. Mhux hekk. Nieħdu ħsieb ukoll attenzjoni ta' dak li qed jiġri fina. Il-ħsibijiet u l-azzjonijiet li jitilgħu mod awtomatiku, ġifieri appena nagħmel dik il-persuna ħajjiġri li hekk. Nieħdu ħsieb li aħna nkunu konxi tagħhom u biex aħna naraw isu pattern, biex nidraw nipprevjenu. Jekk inti taf li kull meta ħadd tmur f'dik it-triq dejjem ħad tintaqa' ma' kelb, jew tgħaddi u tibżam il-klieb, jew tgħaddi ma' xi ħadd ieħor.
jew tgħaddi minn triq oħra, jew tuħu min jagħma miegħek jew ma nafx. Imma żgur li tibqax tgħaddi minn dik it-triq u tirriska li jikdmuk. Insomma, kultant anke meta ma tkejjilix, tilu fid-berik kidemni kelb, imma insomma xi titgħal, affarijiet li jiġru. Jiġifieri ma nistgħux inkunu nafu kollox eżatt, imma nippruvaw noqogħdu attenti. Meta inti tieħu ħsieb ukoll, isma' lilek innifsek tgħid ara ħanibda jiena, ħanibda ngerger, ħanibda ngħid isek kellem lilek innifsek tgħid ara ħajġi dawn il-ħsibijiet f'moħħi, allura nħossni hekk, u allura ħanibda nħossni nqaqla hekk minn ġejja nnifsi, kun konxja tagħhom u kellem lilek innifsek tgħid titħalli din l-esperjenza ta' 5 sekondi tħollok il-gost tal-ġurnata, b'eżempju mortu tieklu. U kien hemm xi ħadd qallek kelma li forsi tgħid dejjem, imma għalfejn tħalli dik id-naqxejn ta' kelma li tħollok il-gost dik l-attività. Ħsieb kif inti tirrispondi. U ovvjament fl-istess ħin ifhem ukoll illi aħna kif aħna ġifieri li inti aħna naħdmu fuq il-pulsi ġifieri jekk xi ħadd jifsek tgħid ajma mhux hekk normali jekk inti xi ħadd jifsek tgħid ajma hija biex inti tipproteġi lek innifsek biex inkella dak li jkun jibqa' jifsek u jġibek saqajk para tal-bajta rasu sew. Jiġifieri importanti illi nużaw dawn il-protezzjonijiet interni għal vantaġġ tagħna. Ħnajt xi affarijiet oħrajn. Iridu wkoll illi niżviluppaw għodot biex nipproteġu lil nfusna biex innislu tama u nkunu kapaċi taħt mument ta' konfużjoni jew fejn m'għandniex kontroll mod sħiħ ikollna iktar kalma. L-ewwel nett kif għadna nirrispettaw lil nfusna, nirrispettaw il-limitazzjonijiet tagħna, ma naqbużawx minn nfusna. Li tħobb lilek innifsek tfisser erfa' kemm tista', erfa' il-ħin tista', imma palma wieħed ma jerfa' darba minnhom ma refa' statwa u ma kienx b'saħħtu ħafna u ma tħass il-piż ġej fuq refa' biċċa mit-triq. Ma pprovax jerfa' kollox. L-istess fil-ħajja tal-impenn tagħkom erfa' kemm tista'. U ovvjament mhux biex inti tifranka x-xogħol, imma għax issa nista' nerfa' hekk. Għandi bżonn nirtira, nkun iktar b'saħħti, ħalli mbagħad meta nista' nerġa' nerfa' inkompli nerfa' iktar. Tarax biss iswed u abjad fil-ħajja, titfax in-nies dawk antipatiċi u dawk okej u dawk l-aħjar. Kulħadd, anke min huwa aħjar jista' jkun antipatiku kultant, anke min huwa antipatiku, kultant jista' jkun l-aħjar, forsi bidem antipatiku, kultant kollok konxjajn u għalilu ssib. U l-mulejjeri qed taru, id-dara d-dinja fil-mod gris mhux iswed u abjad biss. U anke jipprova jifhem il-messaġġi li jagħtik ħadd ieħor li tinternalizza u tipproċessa lilek innifsek. Nagħmel kien xi ħadd qal titkellem lilek innifsek ikun deqqitlek xi skorfina, jew li kulħadd deqqietlu skorfina kieku, imma meta tkellem lilek innifsek, jiġifieri inti qed tipproċessa l-esperjenza tal-ħajja. Mod tajjeb u li tikteb, pereżempju, intqajt ma' sitwazzjoni, xi ħsibt, kif irrisponda l-ġisem, kif ħassejtni, u mbagħad x'għamilt. Biex inti tibda titgħallem tieħu ħsieb tiegħek innifsek. Allura dejjem nirriflettu biex naraw Ġesu kull darba x'qed jgħallimna. U jgħidilna ċorotont ma għadx nikdilkom kollox, għamilt għażla minn dak kollu li jiena tgħallimt minn Ġesu. Għażilt numru ta' episodji u ktibtilkom dal-Vanġelu. Imma dawn l-episodji li jiena għażiltilkom dawn huma biżżejjed kif ikompli San Ġwan biex intom temnu araw għal-fidi biex intom temnu li Ġesu huwa l-Messija li ven Alla ħalli bekk ikolkom il-ħajja fl-isem tiegħu. Mela allura San Ġwan kitbilna l-Vanġelu tiegħu biex isaħħaħna fil-fidi. Induna San Ġwan li xi ħodt mill-insara li kellhom madwaru kienu bdew jibirdu fil-fidi, il-fidi tagħhom dit tonqos. U għalhekk qed jikteb dal-Vanġelu biex il-fidi ta' dawn l-insara terġa' tissaħħaħ.
U r-raġuni hi illi riedhom li jikbru fil-fidi ħalli jkollhom il-ħajja għal San Ġwan il-ħajja għandi nifhem din il-ħaġa ġieli smajtuha wkoll ma tfissirx kemm il-sena ngħixu f'din id-dinja, ngħixu 60, ngħixu 70, ngħixu 90 sena, mhux importanti għal San Ġwan. Il-ħajja li jsemmi San Ġwan hija l-ħajja ta' dejjem. U meta San Ġwan jgħidilna l-ħajja ta' dejjem qed jifhem biha mhux biss il-ġenna, imma jifhem li din il-ħajja ta' dejjem ħatibda minn hawn minn din id-dinja. Inkunu qegħdin ngħixu tassew il-ħajja meta aħna ngħixu maqudin ma' Kristu. U biex inti tgħix maqud ma' Kristu, temmen fih bis-serjetà dik il-konvinzjoni, tħobba dejjem iżjed, hemm bżonn li nkunu nafuh. U għalhekk importanti li l-Vanġielu naqraw ta' spiss u nimmeditaw fuqu, ħalli il-fidi u l-imħabba tagħna lejn Ġesu dejjem aktar tikber. Don George, il-fundatur tas-soċjetà, mhux għal xejn illi kien jgħallimna biex aħna nħobbu dak li kien isejjaħlu leħen il-maħbub, nitalmu il-kliem illi Ġesu kien jgħid meta kien fuq din l-art, nitalmu l-Vanġelu fi kliem ieħor ħuti. Mela allura San Ġwan norina li l-iskop tiegħu kien illi jsaħħaħ il-fidi tal-insara ta' żmien. U la darba dak li kitbu isperat minn Alla, mela l-messaġġ li jagħti jibqa' jotta għal kull żmien, jotta għalina wkoll. Grazzja tal-Alla, aħna qegħdin nagħmlu ħiditna biex il-fidi tagħna ma tonqos, imma hemm bżonn li nipperseveraw, nibqgħu nitolbu, nibqgħu nagħmlu ħiditna biex il-fidi tagħna tikber dejjem aktar. Ħalli Ġesu nħobbuh aktar u aktar inkunu nistgħu nagħmlu ġid.